Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jinġibu tfal minn Gaza sabiex jingħataw kura u jiġu operati f'Malta. Qal li dawn it-tfal indarbu għal xejn, iżda issa Malta se tieħu ħsiebhom b'differenza minn oħrajn li qed jinvestu fl-armi. F'intervista fuq One Radio, Dr. Bela tkellem dwar l-għajnuna li Malta tat fil-Vant Nofsani, inkluż generators tal-elettriku. Qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għandu problema għaliex waqt li hu jgħid mod Roberta Metsola qed tagħmel mod ieħor dan qed iwassal għal dik li sejjaħ konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista. Qal li l-Gvern bil-maqlub huwa ċar fil-pożizzjoni tiegħu kontra l-gwerra u kontra x-xiri ta' armi letali. Spjega l-Unjoni Ewropea trid tinvesti fl-armi iżda Malta trid toqgħod attenta b'rispett lejn in-newtralità. Tenna l-ekonomija kibret fi żmien ta' paċi u li Malta qatt m'għandha tidħol f'kunflitti militari. Tenna li l-uniku involviment huwa ta' persuna waħda bħala liaison officer fir-Renju Unit u qal li hija gidba li s-soldati qed jitħejjew għall-gwerra. Tkellem ukoll dwar dik li ddeskriva gidba tal-oppożizzjoni illi qalet li hemm 18,000 karta tal-identità falsa u li issa nstab li hemm biss 7. Qal li jistenna li l-inkjesta turi l-manipolazzjoni tal-oppożizzjoni. Dwar il-Gvern Laburista fl-aħħar 3 snin, Dr. Bela qal li minkejja l-pandemija l-ekonomija baqgħet b'saħħitha grazzi għall-inċentivi u dawn għenu biex jitwettaq il-programm elettorali. Fost il-miżuri semma l-emendi fil-liġi tal-IVF li taw opportunità lil koppji jsiru ġenituri għalkemm qal li din għadha restrittiva u se jsiru aktar bidliet. Semma wkoll id-deficit niżel aktar milli mistenni u dan minkejja li l-Istat baqa' jagħti għajnuniet kbar grazzi għal tkabbir ekonomiku robustu sostenibbli. Fis-settur tal-kostruzzjoni semma li nbidlet il-liġi tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol u fis-settur tal-ospitalità daħlet l-skills passa biex il-ħaddiema jkollhom il-kapaċitajiet meħtieġa. Tem jirreferi għal ftehim mal-privat li se jelimina l-lista ta' stennija tal-operazzjonijiet tal-katarretti u l-ftehim simili se jsiru għal interventi oħrajn.